Reklam ta' promozzjoni dwar isbuħija ta' Malta bħala destinazzjoni għat-turisti qed jixxandar fuq stazzjon televiżiv ewlieni fl-Istati Uniti, is-CBS, li għandu miljuni ta' segwaċi. Ħabbar dan il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef waqt il-Konferenza Nazzjonali dwar it-Turiżmu u sostna li pajjiżna qed jagħmel kampanja ta' reklamar b'saħħtu madwar id-dinja fosthom b'riklami f'postijiet pubbliċi f'Dubaj waqt li għaddejja il-laqgħa internazzjonali tal-Ġnus Magħquda tal-COP28 u anke fil-kapitali tal-Korea t'isfel, Seoul. Hawnhekk semma reklamar b'saħħtu li tisir mat-tim Ingliż tal-futbol ta' Manchester United fejn semma li bejn it-3 u 8 ta' Jannar li ġej se jiġi f'pajjiżna it-tim tan-nisa ta' dan il-klabb prestiġjuż. F'Malta ir-Red Devils se jilagħbu kontra it-tim Olandiż tan-nisa ta' PSV. F'din il-konferenza Micallef tenna li pajjiżna diġà laħaq in-numri rekord ta' turisti li ġew fl-2019 fis-sena ta' qabel il-pandemija. Micallef sostna li kien hemm żidiet sostanzjali mit-turisti li ġejjin mill-Italja, Franza u l-Polonja meta mqabbel mas-sena 2019. Is-suq Taljan ra l-akbar żieda sinifikanti hekk kif kien hemm żieda kważi 147,000 turist. Intqal li f'din ix-xitwa hemm ħafna iżjed titjiriet meta mqabbel max-xitwa li għaddiet b'total ta' kważi 3,000 titjira. Dan hekk kif din ix-xitwa b'kollox se jkun hemm aktar minn 16,800 titjira. Sanittant l-erba' tħabbar ukoll il-linja tal-ajru Ryanair se tibda ttir minn Malta lejn Norwich fil-lvant tal-Ingilterra bħala parti mill-iskeda tas-sajf li ġej.